Il-ħadd it-tajjeb. Illum 20 ta' Ottubru qed niċċelebraw il-Ġurnata Missjonarja. Din is-sena it-tema hija meħuda mill-Evanġelju ta' San Mattew, morru, stiednu għall-festa li kull min issibu. Nilqakom għal din il-qudiesa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Il-qudiesa tal-lum titmexxa minn Dun Jimmy Bonnici, is-Segretarju tal-Konferenza Episkopali Maltija. Jikkonċelebra Dun Victor Aġus, id-Direttur ta' Missio f'Malta. Missio Malta għandha lan li tajn il-Knisja Kattolika taħdem mill-qrib ma' missjonarji u komunitajiet differenti. Mhux biss biex jiġi mwassal il-messaġġ ta' Ġesu Kristu, iżda wkoll biex jingħata taħriġ sabiex tiġi mħarsa d-dinjità ta' dawn l-istess komunitajiet. Spiritus Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Kiltqajna fl-imkien bħala komunità nisranija, hekk minn diversi bnadi mhux biss ta' Malta ma' wkoll tad-dinja. Hekk hija mument ukoll fejn niċċelebraw f'dil-qudiesa ta' jum il-missjonijiet fl-imkien mal-Arċiprita din il-parroċċa ma' Father Victor f'isem il-Missio. Hekk imma f'isem kull nisrani u nisranija anke f'Malta, fil-Knisja f'Malta. Nirringrazzjaw lil Mulej f'dil-qudiesa għax aħna involuti fil-ġid li qed jagħmel Alla. Nistedinkom biex niċċelebraw dil-qudiesa kien memorja tal-ferħ li kellek f'qalbek ta' mument fejn inti qent lil xi ħadd biex jiskopri l-imħabba, biex jiskopri triq aħjar. Ġibu wkoll memorja ta' dawk in-nies mill-Knisja f'Malta u f'Għawdex li qed jagħtu kontribut jew taw kontribut fil-passat hekk fil-missjonijiet f'tant artijiet differenti, anke llum stess. Hekk jew nirringrazzjaw lil Alla għaliex bħala Knisja f'Malta u Knisja f'Għawdex aħna isbaħ grazzi għal fatt li nftaħna li tant żgħażagħ marru jaħdmu f'diversi pajjiżi volontarjat. Grazzi għal missjonari li ġew lura sorjiet,
patrijiet, assisin u nies lajċi li ġew lura mill-missjoni u qasmu magħna l-esperjenza tagħhom. Ejjew nagħmlu din ċelebrazzjoni sabiħa tas-sabiħ tat-tajjeb. Imma narfu wkoll li kultant noqogħdu lura, kultant ma nkunux ġenerużi biżżejjed biex nagħmlu l-ġid. Ejjew nitolbu il-maħfra tal-Alla, nitolbu l-Mulej iġeddidna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għolji tas-smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-Mulej oġbu jaksu bil-mart talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni. Huwa tjara n-nisel u jtawwa l-jemu u r-rieda tal-Mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu qatt jara d-dawl, jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bieħu. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħaj lill-Alla. Ħatkun Mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Flimkien, ħatkun Mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Sewwa hi il-kelma tal-Mulej kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tjieba tal-Mulej mimlija l-art. Flimkien, ħatkun Mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Ara, għajnejn il-Mulej fuq dawk kollha li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu, biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, ħatkun Mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-Mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun Mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Flimkien, ħatkun Mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-semawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħha u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir
li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilu ħnina u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Il-bniedem ma ġiex biex kun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. Ara mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġakbu u Ġwanni u li Zebedew resqu lejh u qalulu Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħtikom staqsihom. Huma weġbuh. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u ieħor fuq ix-xellug fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom tolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-magħmudija li biha se nitammet jien? Għandna qalulu. Mbagħad qal Ġesu il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva. U titamdu wkoll bil-magħmudija li biha se nitammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xellug tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġakbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Morru fit-toroq u stiednu lil kulħadd tal-festa. Din hija s-sentenza li l-Papa għażel biex niċċelebraw dan il-jum tal-missjonijiet. Morru fit-toroq u stiednu lil kulħadd tal-festa. Ekku din tista' tispirana wkoll għal dak li qegħdin niċċelebraw illum. Hekk mument ta' ċelebrazzjoni ta' tama, hekk għal ġid kollu li jkun għaddej. U l-immaġni li ġietni hija dik ta' sfin, dak li jkun sfin li fih tipparteċipa l-komunità kollha f'diversi kulturi madwar id-dinja, kollha jkollhom xi tip ta' żifna
li tinvolvi lil kulħadd ma tkunx komplikata ħafna, l-nies bħali li mhux tajjeb fis-sfin tista' tidħol fiha wkoll. U ikollok dawn il-passi li titgħallem, tidħol fihom u b'xi mod kulħadd jipparteċipa. U il-Papa qed jagħtina din il-viżjoni fejn Alla jixtieq li kulħadd ikun involut fil-ferħ li hemm f'qalbu. U nixtiequ niċċelebraw allura hekk kull mument ta' ferħ li ħassejna fejn inti ddoqt is-sabiħ li tagħmel it-tajjeb ma' Alla, li l-mulej qed jinvolvik, fejn inti kont strumentali biex ħadd ieħor forsi jagħmel kuraġġ, forsi qam fuq saqajh, forsi sab it-triq it-tajba. Niċċelebraw nies li bil-kelma tagħhom ħadmu f'ħajtek, nies li hekk minn hawn Malta marru diversi postijiet biex jaqsmu l-ferħ li daqgħu huma ma' ħadd ieħor, hekk imma kemm hu sabiħ li tkun involut fil-ġid li qed jagħmel Alla. X'ferħ tħalli fik. Ġien niltaqa' ma' nies li jgħiduli isni rrid nibdel f'ħajti, qisu tirnexxejt fil-karriera tiegħi imma nixtieq li nagħti xi ħaġa li tkun tiswa, li tkun importanti u tagħmel il-ġid verament fis-soċjetà. Hekk allura l-Vanġelu tal-lum kif jgħinna niċċelebraw dan il-jum tal-missjonijiet. Hekk l-ewwel nett jolqotni l-mod kif Ġesu jittratta lil dawk iż-żewġ żgħażagħ li marru ħdejh. Ġakobu u Ġwanni kienu żgħażagħ, kienu mixji warajh. Kellhom entużjażmu kbir, aspirazzjonijiet, jafu l-potenzjal li għandhom. U jmorru għand Ġesu jgħidulu aħna nixtiequ taf kif nirnexxu fil-ħajja. Nixtieq jien f'ħajti nagħmel suċċess. Jesprimuha billi noqgħod fuq il-lemin u fuq ix-xelluk meta inti tkun fl-aqwa tiegħek, ma tafx kif, forsi għax anke kienu raw lil Mosè u l-Elija ħdejn Ġesu fuq il-mdawwar bil-glorja jgħid isma' issa noħu postu, ma tafx kif. Ġesu ma joqtolx dik il-ftila dak l-entużjażmu taż-żgħażagħ imma anke jinkoraġġih u jiggwidah. Jinkoraġġih u jiggwidah. Ix-xewqa li għandek hija sabiħa tajba imma iggwida fuq il-passi tiegħi għax inkella tista' tmur f'direzzjoni ħażina li mbagħad flok tferħek tisraqlek il-ferħ ta' ħajtek. Hekk allura imxi warajja. Kun lest li tagħti ħajtek li tagħmel bil-magħmudija li aħna nitgħammed biha jien. Li smajna anke fl-ewwel u t-tieni it-triq tal-qaddej ta' Alla li jitabba anke bid-dbatija ta' ħadd ieħor biex jagħmel il-ġid. Ġesu bħala l-qassis il-kbir li jader id-djufija tagħna, Ġesu jgħidilhom aqbdu dit-triq, aqbdu dit-triq. Hekk allura nitgħallem ukoll minn dawk u niċċelebraw dawk iż-żgħażagħ li tgħallmu u kibru grazzi għall-esperjenza tal-volontarjat li jaqdu mal-esperjenza tal-istudju l-preparazzjoni għall-karriera. Dal-aħħar smajt esperjenza ta' żewġ żgħażagħ meta saqsewhom inti x'ħadt mill-esperjenza li għamilt barra minn Malta fil-missjoni. Waħda minnhom qalet grazzi għar-relazzjoni anke ma' sorijiet ta' Madre Teresa hekk għaraft kemm jien maħbuba. Hekk ġiet lura b'entużjażmu biex imbagħad taqsam iktar f'ħajjitha. U din tkun ta' għajnuna għaliex aħna lkoll nitħabtu għandna x-xewqa tagħna li nirnexxu, ix-xewqa tal-ġenituri għal uliedhom li jirnexxu allura jinvestu fl-edukazzjoni, fl-opportunitajiet. Imma jekk iċ-ċentru imbagħad jinbidel fiċ-ċentru li nkun jien, ma jkunx hemm qalb miftuħa, imbagħad nistgħu nitfu dik il-fjamma sabiħa li tina Alla. Tqalli fejn qiegħed fil-professjoni qed nippreferi noqgħod għaliex għandi paga raġonevoli ma nista' nagħmel il-ġid. Nista' mmur post ieħor naqla d-doppju ma hemmhekk ħa nagħmel il-ħsara. Għażilt li nibqa' hawnhekk. Dik hija l-qawwa li jagħtina l-missjoni ta' Ġesu. Li nara fis-sabiħ li nagħti ħajti biex nagħmel il-ġid.
Imbagħad tidħol din biex ngħidlek daqsxejn konflitt li kien hemm bejn dawn it-tnejn u l-10 l-oħra, l-10 l-oħrajn mżgħażagħ ukoll dixxipli ta' Ġesu. Saħħnu għal Ġakobu u Ġwanni għaliex għandhom l-aspirazzjonijiet tagħhom, għaliex għamlu dal-pass, ħadu l-inizjattiva. Kemm hu faċli lejra titfi is-sabiħ. Lejra huwa dak id-dnub li ma jħalli l-ħadd kuntent, l min jagħmlu waqqas lil min jirċievi l-azzjoni tiegħu. Hemm dnubiet oħrajn li jħallu daqsxejn gost tal-mument, imma lejra le tisraqlek il-ferħ anke quddiem il-ġid li qed jagħmel ħadd ieħor. Hekk hu l-festa tal-lum tal-missjonijiet tiftaħna għal din. Bħalma qed jgħid il-Papa jew nistiednu l kulħadd għandu post, kulħadd għandu valur, kulħadd għandu xi ħaġa x'jagħti. Hekk allura niċċelebraw kemm dak li aħna qsamna anke bħala pajjiż, hekk bħala Maltin, kemm bil-persuni li marru barra minn Malta f'diversi pajjiżi anke llum stess, anke minn din il-parroċċa, kemm b'sosten finanzjarju, dal-aħħar ġie xi ħadd is-seminarju għalli nixtieq niltaqa' llum kardinali, ma għalli nixtieq niltaqa' ma' dil-persuna li għenitni meta kont seminarista biex jiena sirt qassis. Illum huwa kardinal u ġie Malta u jixtieq jagħti sosten min jaf kemm minnkom u dawk li qed isegwuna fuq il-mezzi hekk li għenu. Mu diversi modi oħrajn fejn għenna, imma wkoll l-irċevejna. Tant missjonari li ġew qasmu l-esperjenza tagħhom magħna, tant żgħażagħ li grazzi għall-esperjenza li għamlu fil-missjoni taw kontributi sbaħ f'Malta. Tant persuni reliġjużi li bħalissa qegħdin Malta u qed jagħtu kontribut sabiħ. Hekk aħna nsirna isbaħ insiru isbaħ mhux meta nkunu weħidna, ma meta nkunu ma' oħrajn. Hekk għalhekk ejjew niċċelebraw kull darba li ftaħna jdejna biex ħadd ieħor jiżdied fiż-żifna, mhux hekk? ċirku taż-żifna jikber grazzi jkun hemm xi ħadd jistien ejjint ukoll. Kemm hu sabiħ ninkoraġġixxu it-tajjeb f'ħadd ieħor u mmexxuh il quddiem. Hekk fl-aħħar nett hekk Ġesu anke jagħtina l-ispirtu ta' kif nagħmlu l-affarijiet. Hekk il-ferħ jiżdied mhux meta taħkem imma meta tuża t-talent tiegħek il-persuna tiegħek għal ġid ta' ħadd ieħor. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi ma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-oħrajn. Hekk nixtieq allura nirringrazzja lil Alla wkoll f'dil qudiesa għal dawk il-persuni li ma' Ġesu f'ismu jagħtuna eżempju sabiħ ta' kemm hu sabiħ li sservik, ta' kemm hu sabiħ li tagħti ħajtek għall-oħrajn. Jiġu f'moħħi anke persuni pereżempju ġenituri li fid-dibatija anke ta' skiet tat-talb tagħhom, imma mbagħad b'kelma ta' inkoraġġiment f'mument f'waqtu waslu lil ħadd ieħor jew lil uliedhom jew l-arajjes ta' uliedhom biex jerġgħu jiskopru l-imħabba tal-Alla. Hekk jsir il-ġid f'mument. Nies oħrajn li ġew minn barra u ispirawna. Kont f'reception ta' Teach, kien hemm waħda qalt lina wkoll nixtieq nagħmel esperjenza missjonarja x'iltqajt ma' dik il-persuna qasmet l-esperjenza tagħha u jien nixtieq inkompli wkoll. Hekk iż-żifna tkompli grazzi għall-ispirazzjoni li nirċievu mit-tajjeb li qed isir. Hekk ejjew f'dil qudiesa hekk inkomplu nirringrazzjaw lil Alla. Hekk li minkejja d-djufija tagħna Alla jibqa' jafdana. Hekk bħala Knisja Alla jagħżel li jasal permezz tagħna ħajamel il-ġid. Hekk jagħżel. Ejjew inħalluh jinvolvina fiż-żifna tiegħu. Ejjew inħalluh jaqsam magħna l-ferħ ta' meta taħdem għat-tajjeb. Ejjew ninkoraġġixxu lil ħadd ieħor biex jiskopri il-rigal il-mulejtaħ u ma jużax għalih biss imma nispiraw iktar nies biex it-talent il-kwalità li għandek ma tużaħħix biex taħkem fuq l-oħrajn imma biex tiżra l-ġid, biex tagħti l-ħajja, biex ma tingħalaqx fil-grupp żgħir imma jkollok perspettiva miftuħa bħal Alla li tfittex il-ġid kullimkien hawn
u barra minn Malta. Nirringrazzjaw lil Mulej għal jum il-missjonijiet. Grazzi għal kelma li rċevejna jew nistqarru l-fidi tagħna f'dan Alla li hekk joħroġ missjoni biex jaqsam l-imħabba tiegħu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem x'magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħallsem bis-sett tal-Ispiritu Sant u Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum qamen bejn imwiet skont il-kodba Mazz. Tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet. Nistenna l-qawm mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hekk fil-preżenza ta' dan Alla li dejjem jieħu inizjattiva jaqassam il-ġid naftawh bit-talbiet tagħna. Għall-Knisja sabiex fil-mixja sinodali tagħna tkompli tistimula l-fiduċja, tinfaxxa l-ġrieħi, tinsex l-relazzjonijiet u tkebbes it-tama. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Għall-ġenituri kollha biex jgħixu r-responsabbiltà li għandhom lejn uliedhom u xhieda ħajja ta' dik l-awtorità li hi frott tal-imħabba. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Għalina l-koll biex narfu li kull awtorità leġittima hija ġejja minnek u li bħala ċittadini nsara aħna fid-dmir li nagħtu semna għal soċjetà aktar ġusta u ħanina. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Missier Qaddis, nitolbuk għall missjonarji biex imħeġġin mill-imħabba tiegħek ikomplu jwassluk lil min għandu ma semax bik u bil-preżenza tagħhom ikomplu jkunu tama għal minnu fil-bżonn. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Ndres ukoll it-talbi tal-membri mill-komunità tagħna li qed jitħabtu mal-mart. Nitolbu l-Mulej ukoll għal dawk li qed jagħtu s-servizz tagħhom professjonali u fil-familji biex isostnu l-min qiegħed fid-dbatija. Nitolbu wkoll għalina l-koll biex narfu iżjed is-sabiħ tal-missjoni tagħna u nkomplu nitolbu għall-missjonarji Maltin. Dan kollu nitolbuh permezz ta' Kristu Sidna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permess tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi-spirtu ħieles u bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. U sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twiżen lilna bnedmin dajfa u tipprovdilna għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk inti tagħder u tħenn għal min jintilef. U minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek permezz ta' Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Ma tagħhom il-qatt tifħir tagħna aħna u ntennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam ta' l-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li ngħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek madwar id-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Joe, mal-Ministri tiegħek kollha ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenn għalina l-kollati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Giuseppe, li huma l-qaddissin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja milli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Kiju flimkien li nitolbu li tiġi s-saltna Alla f'qalbna fis-soċjetajiet tagħna fid-dinja. Nitolbu flimkien missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek nħallilkom il-paċi, nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għattija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, ejjew nagħtu paċi lil xulxin. Nitolbu flimkien ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnub tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Għamel mulejli bis-sem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba, hekk li neqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-ġurnata missjonarja imxandra llum mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħassabbar bis-sem tal-membri ta' Missjo Malta li sas-7 tal-lejla ser ikunu għaddejjin b'numru ta' attivitajiet fuq it-suntir tal-parroċċja ta' Ħassabbar. Fil-messaġġ tiegħu għal dan il-jum il-Papa Franġisku fakkarna kif fil-ħidma missjonarja tagħna aħna tluba nxandru l-Evanġelju lil kulħadd bla ma nħallu lil ħadd barra. Mhux bil-imponu imma bħal meta xi ħadd jaqsam ma' ħaddieħor berħ, jurih x'xefaq sabiħ u joffrilu ikla mixtieqa. Għal aktar informazzjoni dwar il-ħidma li twettaq Missjo Malta, żur il-website missjo.org.mt. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.